il-konnettività ta' bejn Malta u l-kumplament tad-dinja, is-sigurtà ta' pajjiżna, id-demografija kif ukoll is-sostenibilità. Dawn kienu uħud mis-suġġetti li dominaw id-diskussjoni li saret bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista u rappreżentanti tal-MHRA bħala parti mill-laqat li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista qabel il-baġit. Minnaħa tagħhom il-President tal-MHRA Tony Zara u Andrew Agius Muscat, il-kap eżekuttiv tal-MHRA, u rew it-ħassib tagħhom dwar kif il-kwistjoni tad-demografija hija nieqsa mill-viżjoni 2050 li preżenta l-Gvern u ma tkellmu wkoll dwar l-immaniġġjar tat-turiżmu, is-sostenibilità, l-innovazzjoni u l-kompetizzjoni. High-powered meeting illum fejn aħna qsamna mal-leader il-viżjoni tagħna fit-turiżmu. Il-turiżmu huwa inkredibbli. L-ekonomija hija importanti ħafna, però importanti ħafna għal ħafna min-nies għax mit-turiżmu kulħadd jiekol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch min-naħa tiegħu sostna li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen f'turiżmu ta' kwalità u mhux ta' kwantità. Ovvjament aħna wkoll tkellimna fuq dak li nixtiequ naraw aħjar, però jidher ukoll li hemm konsens komuni li rridu mmorru lejn il-kwalità u mhux lejn il-kwantità. Din hija xi ħaġa li ilna nisħu fuqha jiena wkoll li nisħaq fuqha illa li inti fl-aħħar mill-aħħar in-numri sbieħ, però tittara wkoll ir-return illi qed ikun hemm fil-bwiet tan-negozji u tas-self-employed ġewwa Malta u Għawdex. Dan fil-waqt li tenna l-settur tat-turiżmu dejjem kien ta' priorità għall Partit Nazzjonalista. It-turisti fl-aħħar mill-aħħar iservu l-Maltin u mhux il-Maltin iservu t-turisti sabiex verament ikollna iktar tgawdija tal-frott li jħallu t-turisti ġo Malta u Għawdex. Intanti rappreżentanti tal-MHRA flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista u Shadow Ministers Graham Bencini, Jerome Caruana u Mario De Marco tkellmu dwar l-importanza li nipproteġu l-awtentiċità ta' pajjiżna e kif qed nesperjenzaw influss qawwi ta' barranin. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Sabin Agius Kabordin.